Investigazzjoni li saret mill-Awditur Ġenerali sabet li l-Gvern għamel pagament irregolari ta' 1.3 miljun euro lil Vitis Global Healthcare. Bil-medja tiżvera li Vitis riċevit ħlasijiet għal servizzi li kienet obbligata li tipprovdi bi-spejjeż tagħha skont il-kontratt. Il-kumpanija VGH kienet ingħatat l-inkargu li tmexxi l-isptar Salluqa Kering Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex wara ngħatat it-tender fl-2015 u daħlet fit-tmexxija sena wara. Rapport fit-Times juri li meta Vitis ħadet it-tmexxija tal-isptarijiet f'Ġunju tal-2016 l-Awditur Ġenerali qal li l-kumpanija kellet tieħu ħsieb fost oħrajn it-tindif u s-sigurtà f'dawn l-isptarijiet. Minkejja dan l-obbligu kontrattwali l-Awditur Ġenerali sab li l-Gvern ħallas 1.3 miljun euro lil Vitis għal dawn l-istess servizzi, meta fil-verità dan kien xogħolhom. Fil-fatt l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali konkluda li dan il-pagament kien wieħed irregolari għal servizz li suppost sar minn Vitis stess bħala parti mill-kuntratt inizjali. F'dan id-dil skandalus l-eks Ministru Konrad Mizzi ġie identifikat bħala l-uffiċjal ewlieni tal-Gvern li konsistentement ikkonċeda termini aktar favorevoli lil VGH permezz tal-iffirmar ta' dawn il-kundizzjonijiet u ittri sekondari. Skont l-NAO l-awtorizzazzjoni mill-Cabinet għal dawn l-ittri sekondari intalbet biss ftit ġimgħat wara li kienu diġà ġew iffirmati minn Konrad Mizzi u VGH. L-Awditur Ġenerali qal li nuqqas tal-Gvern li referi bidliet kontrattwali importanti lil Cabinet kien nuqqas rikorrenti identifikat mill-NAO. Bl-eks Ministru Konrad Mizzi għamel ftehim mal-VGH qabel ma kien hemm l-approvazzjoni tal-istess Cabinet. Meta wieħed analizza s-serq minn dan id-dil skandalus tal-isptarijiet jinnota li l-poplu Malti qed jinsteraq kważi 6 miljun euro fix-xahar, iktar minn miljun euro kull ġimgħa jew 190,000 euro kull jum. Kollha flus il-poplu Malti wawċi, flus illi setgħu ntefgħu f'affarijiet ħafna aktar bżonjużi, speċjalment fl-eqel tal-pandemija li qed naffaċċjaw.